Il-Gvern allok aktar minn 28 miljun euro minn fondi Ewropej għal proġetti fit-trasport bilan li jindirizza l-isfida tal-konġestjoni tat-traffiku. Ħabbar dan is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Aron Farrugia fejn spjega l-erba' miżuri ewlenin li se jittieħdu sabiex jonqos it-traffiku permezz ta' dawn il-fondi. Fost dawn hemm investiment u aktar frekwenza tas-servizz bil-baħar preżenti u l-introduzzjoni tas-servizzi ġodda minn Taxbiex, San Ġiljan u San Pawl il-Baħar. Se jinbnew ukoll żewġ karreġġjati ġodda ċiklisti mill-Belt Valletta sa San Ġiljan u mill-Most tal-Università. Apparti il-bini ta' dawn il-karreġġjati se jsir tisbieħ u tisħiħ tat-toroq li fuqhom se jinbnew dawn il-karreġġjati għaċ-ċiklisti u ħabbar ukoll l-investiment fis-servizz ta' trasport pubbliku. It-tetu mbagħad zero carbon public transport ġol pajjiż permezz ukoll proġett pilota biex fi żmien ġej nkomplu inkabruh u fl-aħħar imbagħad qegħdin naraw li l-użu tal-basis ikomplu jitjieb. Ġifieri trasport pubbliku bil-basis jitjieb billi ikonna mezzi diġitali fejn il-bass tibqa' għaddejja minn fuq traffic lights anke kemm it-traffiku etc. Dan biex persuna taqbad il-public transport tasal fil-ħin skont kif teħtieġ. Dan ser isir permezz tal-introduzzjoni ta' sistemi intelligenti ta' trasport li eventwalment ser iwasslu sabiex jitjieb is-servizz ta' trasport pubbliku flimkien mal-infurzar mill-uffiċjali ta' Transport Malta fuq vetturi pparkjati b'mod ħażin u li jimblukkaw it-traffiku fosthom bl-introduzzjoni ta' app ġdida kif spjega Peter Paul Barbara, direttur fit-Transport Malta. Se jkunu introdotti wkoll diversi kameras li bihom se jkunu qegħdin nisorveljaw diversi bus corridors li huma importanti ħafna li qed jaħlu bħalissa fil-bus lanes u fil-bus corridors. Apparti minn hekk se nkunu qegħdin ndaħlu infrastruttura ġdida fejn jidħol electric vehicles, nagħmlu proġett pilota għal public transport u infrastruttura biex jiċċarġaw malajr kemm jista' jkun. Is-Segretarju Parlamentari Farrugia qal li dawn il-proġetti ser jibdew fl-immedjat u se jkunu lesti kollha sa 3 snin oħra u għatenna li dawn flimkien mal-proġetti tal-junctions tal-Kappara u l-Marsa u proġetti oħra li se jitħabbru fi żmien li ġej jgħoddu mal-120 miljun euro investiment fit-trasport.